Sit li ma kienx jintuża fiż-żona ta' Ġawar f'Ħal Safi inbidel f'żona għal picnics u park tal-klieb permezz ta' investiment ieħor fil-komunità. Dan ix-xogħol sar b'ħidma konġunta bejn Project Green u Ambjent Malta flimkien mal-Kunsill Lokali ta' Ħal Safi. Dan ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli, is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Għalixja Buġejja Sajt, il-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Steve Vellul, is-Sindku ta' Ħal Safi Jewħan Mula u rappreżentanti tal-Kunsill Lokali fi spazju ta' madwar 1000 metru kwadru. It-tamir ġdid f'dan il-park fosthom il-bankijiet u l-imwejjed tal-pikniks huma magħmulin minn materjal sostenibbli filwaqt li d-dawl u l-kamras tas-sigurtà jieħdu l-enerġija mix-xemx permezz ta' panelli solari. 30 siġra indiġena ġdida u 40 arbuxell li tħawlu se jissaqqgħu bl-ilma tax-xita maħżun f'ġibjun ġdid li Project Green bniet bħala parti minn dan l-investiment. Imbena wkoll ħitan tas-sejjieħ u ċnut ġodda biex tiġi żgurata s-sigurtà tal-viżaturi. Il-Ministru Dalli spjegat li dan is-sit li kien mitluq u ntelab kull tip ta' skart mormi illegalment issa huwa spazju miftuħ ieħor għal residenti tal-Inħawi. Nieħu gost nara li b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Ħal Safi irnexxielna nibdlu din iż-żona li sa ftit ta' żmien ilu kienet żona mitluqa li fiha sfortunatament kien ikun hawn min jiġi u jarmi skart b'mod illegali għal area li issa tista' titgawda mill-pubbliku permezz ta' picnic area u anki permezz ta' dog park fl-Inħawi ta' Ħal Safi. Is-Segretarju Parlamentari Buġejja Sajt qalet li permezz ta' dan il-proġett qed naraw spazju ta' 1000 metru kwadru fejn nistgħu nieħdu l-klieb tagħna. Qalet ukoll li dan il-park se jibqa' miftuħ matul il-ġurnata kollha. F'Malta huma eluf il-familji li għandhom xi kelb jew qattus id-dar. U allura bħala gvern aħna ħassejna ħtieġa illi nagħmlu diversi dog parks madwar il-pajjiż. Illum qed inniedu wieħed f'Ħal Safi li se jkun miftuħ 24/7 sabiex dak li jkun mit-tnejn sal-ħadd ikun jista' jiġi jew gawdi mal-familja u jkun jista' anke jġib il-kelb miegħu. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Steve Vellul qal l-importanza tal-immaniġġjar u l-ħażna tal-ilma fil-parks tagħna huwa mod wieħed kif qed niffaċilitaw iż-żamma kontinwa tas-siġar u l-pjanti li qed inżidu f'dawn l-ispazji miftuħa biex niżguraw li nkunu nistgħu nibqgħu ngawduhom għal ħafna snin. Dan l-ispazju miftuħ f'Ħal Safi huwa t-tmien spazju miftuħ li tlesta f'dawn l-aħħar 6 xhur.